Ġunju 2010. Joseph Muscat, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni, jitkellem dwar il-faqar. Kulħadd jaf li biex teleb problema, l-ewwel tirrikonoxxi li għandek problema. Fl-aħħar xhur hekk kif il-faqar f'pajjiżna kompla jikber u jsir ir-realtà ta' aktar nies, Gvern Laburista baqa' għaddej bi spin qawwi biex jipprova jpinġi stampa differenti minn dik reali. Statistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropew, juri li f'Malta issa għandna 89,000 persuna f'riskju ta' faqar. Imma l-Gvern ta' Muscat qed juża sansitra l-Istazzjon Nazzjonali biex jaqarra u jawweġ il-fatti billi jkwota biss il-persentaġġi. Artiklu li jistona kompletament ma' dawk li deru fil-bqija tal-ġurnali u siti online. Madankollu l-Gvern jibqa' jawweġ u jdawwar ċifri u fatti bħalma għamel il-Ministru Michael Falzon darbtejn f'temp ta' 10 sekondi. Meta inbidel il-Gvern, in-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar jew eskużjoni soċjali kien fuq 99,000. Illum qed nitkellmu kif għattajjeb inti dwar 19% tal-popolazzjoni li effettivament jiġu madwar 80,000. Żewġ żbalji ħoxnin. Fl-2013 il-persuni f'riskju ta' faqar ma kinux 99,000 kif qal il-Ministru, imma kważi 65,000. Żball oħxon ta' 34,000 persuna. U llum mhumiex 80,000 dawk f'riskju ta' faqar, imma 89,000. Żball ieħor ta' 9,000 persuna. Minkejja r-realtà ta' dawn in-nies, il-Gvern jibqa' jipprova jgħaddi żmien bil-poplu u jibqa' jirrifjuta li jammetti li għandu problema. Kulħadd jaf li biex teleb problema, l-ewwel tirrikonoxxi li għandek problema. Kristina Majra, Net News.